Center sabiħ ħafna u idin kontenti ħafna hawnhekk għandna l-komdita kollha. Ħajjart niġi hawnhekk niktar ħabbar raġel għax billi ma kienx jimxi, ma kienx joħroġ. Hekk ġejna hawnhekk, dejna ma dan nies li hawn anzjani bħalna, ġifieri, għad jieħu gost ħafna ħafna ħafna. Il-mulejja mal-grazzja xi ma konx nimxi. U kemm li niġijaw qed nimxi minn Arbasum. Vera sabiħ, vera m'għandhomx minn xi gorru. Għax jiena proprjament mill-Furjana. Il-Furjana qasalna u għasibel. U Alla jbirek nista' ngħidlek li sbaħ wieħed. Neħdu pjaċir għaliex nitkellmu waħda mal-oħra u ngħidu x'qegħdin naħdmu u dan għalina rekreazzjoni. Għandna l-ispazju ma joqgħodx xejn. Dablu l-exercises, nilabu t-tombla, għanna t-te, xiridu iżjed. Daddej Center li tawna najdir grazzi l-Konsil u l-Gvern ċentrali għax ma jistax ikun izbaħ mill-li u hekk ixirqin naħna l-anzjan.